Rapport maħruġ mill-Awditur Ġenerali li analizza l-mod ta' kif qed taħdem l-ispiżerija tal-għażla tiegħek jitfa' dawl fuq il-problemi li qed tiffaċċja din is-sistema. Ir-rapport jgħid li l-ispiżjara semmew il-mediċini li ma jkunux disponibbli għaliex qegħdin out of stock bħala waħda mill-ikbar problemi li qed jiffaċċjaw. L-ispiżjara qalu li din is-sitwazzjoni qed taffettwa ħażin ir-relazzjoni bejn l-ispiżjara u l-klijenti li jmorru jiġbru l-mediċini. Il-konklużjoni tal-Awditur Ġenerali dwar l-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek tikkuntrasta mad-dikjarazzjoni tal-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar li Mawa News qal li ilu ħafna ma jisma' dwar il-problema tal-pilloli out of stock. Tal-pilloli out of stock, sa fejna fina, inna ma nitkellmu fuqha ħafna u ħafna żmien. Mir-rapport tal-Awditur Ġenerali jirriżulta li l-klijenti li jagħmlu użu mill-iskema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek jaħsbu li din is-sistema hija aħjar mis-sistema l-antika ta' ġbir ta' mediċini b'xejn mill-ispiżeriji taċ-ċentru tas-saħħa. Madankollu l-klijenti qalu wkoll li din is-sistema għandha limitazzjonijiet fil-mod ta' kif ġiet infassla, fosthom kif issir ir-riċetta tal-pilloli, fejn il-klijenti qed jispiċċaw f'sitwazzjoni fejn qed ikollhom iħallsu biex iġibu r-riċetta mingħand tabib jew inkella jmorru għand tobba li jpoġġu fiċ-ċentri tas-saħħa. Sitwazzjoni li skont ir-rapport tal-Awditur Ġenerali qed ittellef il-benefiċċji ta' aċċessibilità u konvenjenzi offruti mill-iskema. L-ispiżerija tal-għażla tiegħek kellha tkun mifruxa mal-pajjiż kollu skont dak imwiet 4 snin u nofs ilu mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Madankollu sal-lum tfadal 12 lokalità, ħafna minnhom fin-naħa t'isfel ta' Malta li għadhom mingħajr din l-iskema.